bitqila biex nżomm dialogu għaddej. Nemmen li ġo fija hemm kliem mistur b'emozzjoni kbira tasbux ma rrid ngħid xejn għax jien taf ftit kliem nwarrab minn quddiem sekwi taħsbuni super fil-buri meta blaċla nrott tislim għax jien bniedem taf ftit kliem u issa seket dan lil-sin. Kull ġurnata twila li tgħaddi nħoss ninterra bla waqfien kemm nixtieq li kont kapaċi nkompli magħkom bla ma nsib ruħi waħdi f'dil folla mżewqa ġmiel għax jien taf ftit kliem taħt sħab iswed dejjem nixtieq tifhmuni mhux nitlob unuri dil-biża' ġib telfin għax jien bniedem taf ftit kliem. Xi konversazzjoni jittunix żgur mhux jekk triduni ma mbagħadix l-ħsibijiet ġo moħħi dawra tot l-ansjetà tiżdied bil-mod il-mod tuni ċans ħa naħseb taġlunix sforz bis-saħħa nagħmel żgur mhux ftit jidħol ġewwa moħħi dak tambir jinbet kuraġġ bħalma qatt insib x'għalkemm jien taf ftit kliem nisma' paġol كنت بحالة حالة راجي تحت السين تحسسنا كنت القلب لليوم البوezija mhux biss kanzuni, tax vera. Ekku, ktibt ovvjament biex inqajjem naqra awareness għal min ibgħat il-ansjetà bħali li mhux dejjem tkun faċli ovvjament li tgħix biha, però hemm modi u hemm mezzi ta' kif ssib għajnuna ta' kif taħdem fuq innifsek u nittama li at least min semaħħa sab l-messaġġ. Jiena konvinta li issaħħarni din is-song vera sabiħa. Rajin, proġetti għal-futur x'għandek? Bħalissa dejjem għaddej nikteb mużika ġdida kemm għalija kemm għal ħadd ieħor ġifieri dejjem għaddejjin b'xi proġetti. U meta tikteb għaxina qabel ħafna telespettaturi saqsuha meta tikteb song. Kif tintefa' ġewwa tgħid ħanoqgħod kwiet? Titfa' xi naqgħek mużika hekk x'tagħmel jew jien naf tmur fil-kampanja. Rajin, x'jagħmel biex jikkomponi songs bih bħal dawn? Ikun hemm jiena ġeneralment inħobb nintefa' ħdejja l-baħar ħafna drabi. Meta nkun qed naħdem fuq il-lirika, meta ovvjament nkun qed naħdem fuq il-mużika, nintefa' mal-pjanu u ġust nidħol fiha u ninalaq ġol kamra u ġifieri ma jtellifni xejn. U x'jiġi l-ewwel, il-lirika jew il-mużika? Inħobb nibda ħafna mill-mużika jiena. Mbagħad naħdem fuq il-lirika, ġieli naħdem fuqhom it-tnejn f'daqqa, però ħafna midrabi nibda mill-mużika għax dik l-iktar nħossni komdu biha. Xewqa ta' Ryan bħalissa x'inhi? Xewqa ta' bħalissa, jien naf. Inni naqra ma nsifer minn Malta, ovvjament minħabba li kienet jiġri dan l-aħħar, però nixtieq insifer biex ngħid naqta' jekk nieħu ftit break. Però bħalissa tant imħabtin, jien naf xogħol, impenji li naqra diffiċli, però. Ryan, xi ħadd li jispirak? Li jispirani, Elton John. Wara.
kantawtur bravissimu, ġifieri L-isbaħ song ta' Elton John. Goodbye Yellow Brick Road. All right, sabiħa di wkoll, kan rindu sabiħa wkoll. Ryan, jiena nawguralek ħafna, it-trofew ta' Arani Issa, nattama li iżommu ħdejk fil-meta forsi tisperek ukoll għal xi song u aħna nidħlula wkoll. Ryan, grazzi ħafna, vuċi meraviljuża, kompożitur, awtur ukoll, talent Malti li għandna nkunu kbur.